qudiem il-komunità sieħa mbagħad. Ġifieri, Ġesu stess wassalna lix, però l-ewwel ħaġa għaliex aħna għandna nċanfru lil xulxin. Għaliex għandna nikkoreġu lil xulxin. Għandna nikkoreġu s-istijaj frott tal-imħabba, tal-għaqda, tal-fraternità, tal-biberija ta' bejnietna x'aħna l-kol aħwa. U niftħu għajnejn xulxin għax forsi hija bħalissa fil-komunità nisranija mhux qed jara, qed jiġi ingannat mill-xitan, qed jiġi ingannat minnu nnifsu stess. Allura jiena b'ħafna umiltà, mhux ix naħseb li bil-fors għandi raġun, imma wara li nkun tlabt quddiem Alla u b'ħafna ħlewwa u prudenza, jiena niftaħlu għajnejh. Però din ħafna drabi kemm nonqsu minna sistija aħna llum il-ġurnata anke fil-Knisja. Meta aħna l-ħutna l-sara ma niftħulux għajnejhom. Nistgħu nkunu aħna saċerdoti li tnonqsu billi fil-pritki tagħna pereżempju, aħna ngħidu biss kliem sabiħ, kliem li jdoqqa l-widnejn, ngħidu biss dak li n-nies iridu jisimgħu. Imma ma nkunux lesti li nċanfru, akkost li nħallsu prezz. Akkost illi jippruvaw jalqulna ħalqna, akkost illi jwarbuna fil-ġemp, akkost li jaqtawna l-barra. Però l-imħabba titwassal bil-ċanfira. Ġesu kien iċanfar eżistijaj. U kien iċanfar xi drabi b'mod ibes ma kien kellu rasu ibsa. Il-Fariżej kien jgħajjarhom oqbran bajda, ma kien iċanfarhom sabiex ikunu, però ċanfira tal-mulej mhijiex kundanna. Iċ-ċanfira tal-mulej hija weġa fil-ħajja tiegħek, imma weġa li ħatfiq, u mhux biss ħatfiq il-weġa, imma ħatfiq lilek. U di importanti nifhmuha. Għalhekk il-kelma tal-Alla tgħidilna Alla jagħmellek ġerħa ma mbagħad jorbotilek, iċ-ċanfira tiegħu f'ħajjitna kif Alla jagħmel dejjem permezz tal-profeti. Toħolqilna weġa, però li ħaġġib fejqan ikbar fil-ħajja tagħna minn dik il-weġa li tikkawżalna. Hija verament weġa li tfejjaq għaliex hija l-weġa li tiġi minn Ġesu. Bil-maqlub xi drabi jeżistijaj il-weġat li aħna nikkawżaw il-xulxin meta jkun hemm il-malizzja, l-ħażen u affarijiet lejra bħal dawn involuti x'nippruvaw nkissru l-xulxin. Però l-bżonn li nikkorreġu fil-mħabba jibqa' hemm. Franġisk qed jgħid ħin dak il-qadej li dil korrezzjoni uħda bis-sabar. Mela mhux tiżbel, mhux toħodha kontra xi ħadd, mhux tibda mill-ewwel tipponta subajk lejn il-persuna li lilek tkun qiegħda tagħmellek din iċ-ċanfira. Imma li trid toħodha b'ħafna sabar, bil-kalma, bil-paċenzja, ħalli tarbel. U x'tarbel? X'tieħu bis-sabar? Franġisk jgħidilna tlieta l-korrezzjoni, l-akkuża u ċ-ċanfir. Importanti ġifieri, San Franġisk għamel di distinzjoni, il-korrezzjoni li xi ħadd jgħidlek, isma' din il-ħaġa ma saritx tajjeb ħabib. L-akkuża li qed jagħmellek akkuża li int m'għamiltix tajba. Mela mhux biss il-fatt, manka li int iva nqast. Manka ċanfira ġifieri isma' din ma nistgħux inħallu għaddejja rid ngħidilek għasissija. Li daw tilqaħħom minn bis-sabar imma araw kemm hu profond San Franġisk. Franġisk qed jgħidilna li daw tilqaħħom minn sabar minn ħaddieħor daqs li kieku qed jagħmilhom lilu nnifsu mela. X'qed jgħid San Franġisk? Ħanati eżempju. Jekk inti għamil xi ħaġa ħażina, inti tinduna u inti ċċanfar lilek innifsek. Però kieku dik il-ħaġa kellu jgħidilek ħaddieħor, toħodha bl-istess mod daqs li kieku qed tagħmilha int lilek innifsek, jiena naħseb illi ma noħduhiex bl-istess mod, għall-inqas iridu ħafna training biex noħduha bl-istess mod. Jekk jien fejn naf jiena, noħduha di fuq l-eżempju tad-dar fil-familja. Jekk jien pereżempju tifel tajjeb teenager u jiena inħalli fejn nafin il-ħwejjeġ mitluqin mal-art, is-sodda ma nagħmilix, iż-żraben jiġru kullimkien, naħseb ġenituri hawnhekk tistgħu tifhmu kemm qed ngħidilkom il-verità. Jekk jiena teenager ninduna li jien f'dil ħaġa jiena żbaljajt. All right, żbaljajt u forsi naċċetta minn jien nifsi. Imma jgħidli ħaddieħor li jien żbaljat nirribella. Le hemmhekk noħodha kontra hum missieri, ġifieri noħodha kontrihom u għax inti dejjem taqret u għax ma jarax li jagħmlu ħuti. Ara, mien nifsi forsi nasal inċanfar li nifsi nifqa' fil-paċi, imma jekk l-istess ċanfira jagħmel li ħaddieħor, hemmhekk nibda noħodha kontrih, nitlef is-sabar kollu. U Franġisku qed jgħid ħin il-qaddej li jieħu bis-sabar il-korrezzjoni, l-akkuża u ċ-ċanfir minn xi ħaddieħor bħalli kieku qed jagħmilhom lilu nnifsu. U dinna nistgħu eżisti jien tajt eżempju ta' teenager fid-dar fil-familja, però din nistgħu noħduha fuq diversi livelli, tistgħu noħduha bil-miżżewġin bejnietkom. Nistgħu noħduha anke fil-komunità nisranija. U li din interessani ħafna ngħidha, għax xi drabi jista' jiġri hekk fil-Knisja ħabib tiegħi.
illi jina ninduna li qed niżbalja, imma jekk il-kappellan jiġbid l-attenzjoni, allura naqlalu l-ħama kollu. Jina qiegħed f'komunità, stat komunità tal-lajċi, komunità reliġjuża, komunità nisranija, illi jekk minna timexxi jiġbid l-attenzjoni fuq xi ħaġa li nkonxu tagħha, allura nqajjem rebus, nqajjem dinja, nikxef id-dnub ta' ħaddieħor, nipponta subejja. Ma nħodix blak is-sabar daqs li kieku jien stess qed inċanfar lili nnifsi. Però dal-klim ta' Franġisku anka jdaħħalna fiktar profondità minn jekk bibtijaj. Franġisku indirettament tiġenlek tistaqsi inti ċanfar lilek nifsek. Jew inti tama fid-dnub tiegħek. Jew inti minx kapaċi tara l-iżbalji li tagħmel fil-ħajja. Xi drabi għandek bżonn min jorjomlok, però gdejjem għandek bżonn min jorjomlok, għandek problema serja. Tittammetti li inti żbalja ħajja waħti. Ħalli ma tibqax fl-iżbal, ħalli tkun xhud vera tal-Mulej Ġesu. Franġisku eżistiv dil-korrezzjoni dak l-ewwel livell li nistgħu ngħidlu fuq il-livell ħafna uman. Livell uman li jiena ma nuħux għalijek xi ħadd iċċanfarni għaliex jiena stess kapaċi nċanfar lili nnifsi. Però mbagħad San Franġisku ħanidek joħodna fuq il-livell iktar tajjeb issa. U jgħidlek kien il-qaddej li wara li jkun imċanfar jibqa' dħuli, joqgħod għal kollox bir-rispett, jammetti bl-umiltà u jfittex li jpatti minn rajħ. Mela ċiġlu wara ċanfira, qed jgħidilna San Franġisku. Mhux waħed iċċanfarni u jiena biex naqlu ħalqu, orrajt nammetti u daqshekk, imma fil-qalb tiegħi m'hemmx ma ħadx l-ispirtu ta' din il-korrezzjoni. Ħin il-qaddej li wara li jkun imċanfar jibqa' dħuli, mela mhux inti ssir żor ma' dik il-persuna li ċanfritek, mhux taqtaħħal barra mill-ħajja tiegħek. Mhux inti dik il-persuna tgħidilha isma' oqgħod lilin. Mhux dik il-persuna tagħmilha full stop f'ħajtek. Tibqa' dħuli magħha, jiġifieri tibqa' minn ta' ġewwa. Jiġifieri ma tbiddilx l-attitudni tiegħek, ma ddurx kontra dik il-persuna illi ċanfritek, illi bħafna mħabba ċanfritek, qaltlek il-verità, tinsewx li inti stess għalna Franġisku kont tagħmel dik ċanfira lilek innifsek, jiġifieri hija vera dak li qed tkellmek dwaru. Imma li inti tibqa' minn ta' ġewwa. U toqgħod għal kollox bir-rispett. Jiġifieri mhux tipprova tibqa' għal kollox fis-sens li tibqa' kif kont qabel. U bir-rispett, mhux tnaqqas ir-rispett lejn dik il-persuna. Mhux tbiddel l-opinjoni tiegħek dwarha. Mhux tnaqqas mill-imħabba tiegħek lejha, imma jibqa' l-istess rispett. Li tammetti bl-umiltà. Jiġifieri mhux li l-ħaġa tibqa' dejja tinnega, ma l-umiltà kollha li tara fil-verità. L-umiltà hija l-verità tgħidilna Santa Teresa t'Avila. Li inti taċċetta jiena hemmhekk żbaljajt. Naċċetta bl-umiltà kollha. U jfittex li jpatti minn rajħ għaliex. Għax jekk inti tirrealizza li ħaġa kienet żbaljata, għalli tfittex li tirranġa minn rajk. Jekk tkun sfurzat biex tirranġax għadek ma ammettejx, jekk ammettejx għadek ma tixtimx il-qudiem. Franġisku tgħidilna tinsewx ħinja. Bekk se tkun mimli bl-ispirtu. Nerġa' ninsisti, mhux il-loġika tad-dinja, imma l-loġika tal-Vanġelu li qegħdin nitkellmu minn eżisti. Franġisku l-bniedem evanġeliku li tassew daħħalna f'din l-imħabba kollha li anke nwasslu kif nikkorreġu xulxin u kif nilqgħu l-korrezzjoni. San Franġisk però mbagħad idaħħalna f'livell vera sabiħ iktar profond. Għalija nista' ngħidlu huwa l-livell ta' qdusija ta' din il-beatitudni. Meta jgħidlek kien il-qaddej li ma jġib skużi malajr. U jġarrab l-umiltà u l-mistħija iċ-ċanfira li ssirlu minħabba xi dnub li ma jkunx għamel. Araw tgħidu li dina vera tkun bniedem ta' Alla biex tasal li tgħixha, għaliex umanament ma naslux ngħixuha. Din il-beatitudni qed ngħidilha l-beatitudni ta' korrezzjoni fraterna jien, Franġisku qed jindirizza il-dak li ikun imċanfar minħabba xi dnub li ma jkunx għamel. U din sta tiġrilna fil-ħajja tagħna. Siġrilek id-dar, f'komunità, fil-knisja, fil-parroċċja, f'għada, mufument, illi inti tiġi akkużat b'xi ħaġa li int ma tkunx għamilt. Ħaġa ta' barra minn hawn, xejn ta' barra minn hawn. Kristu li fuq waħdin nimxu l-passi tagħna bħala nsara, u speċjali dawk li huma aspirati mill-ħajja ta' San Franġisk. U stess Ġesu kien imċanfar, ġi akkużat, ġi maqtul, kundannat għal xi ħaġa li huma m'għamilx, għal dnub li huma wettaqx. Allura hawnhekk eżistej il-beatitudni f'dil parti tiddaħħalna aktar minn kollox
mhux xi ħaġa għall-qdusija tiegħi, imma xi ħaġa li ħadd daħħalni f'komunjoni mal-Mulej Ġesu. Hija esperjenza li se ddaħħalni tant mill-qalb miegħu. Hija esperjenza li se ddaħħalni f'rabta iktar personali miegħu. Allura eżisti kieku aħna kienna nifmu dan kollu, ovvjament jekk inkunu nies li rridu nimtlew bl-Ispirtu tal-Alla, kemm tkun differenti l-esperjenza tagħna, kemm tkun differenti eżisti l-ħajja tagħna. Ovvjament għal min ma jridx jikber fil-qdusija jiraġuna mod ieħor. Imma dawk li jridu jilqgħu verament id-don tal-qdusija f'ħajjithom, il-perfezzjoni tal-ħajja nisranija li tinsab li tkun bħal Kristu. Allura jilqgħu din qed jgħidilna Franċisku, x'qed jgħidilna? Meta inti tkun akkużat imċanfar għal xi ħaġa li int ma tkunx għamilt.